L-għaġġ tal-poplu Malti biex ikun jista' jgawdi sbuħija tal-Forti Sant'Irmu kien evidenti meta eluf ta' persuni żaru l-Open Day organizzat għal ħadd. Rajin Vella li jmexxi s-sit fisser kif sam il-mument li l-Forti fetaħ għal pubbliku, in-nies ma qataw xejn. Heritage Malta tat l-opportunità lil pubbliku ġenerali sabiex ikun jista' jiġi hawnhekk u jgawdi mit-xogħol ta' restawr kif ukoll l-esperjenza ġdida tal-Mużew Militari u l-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra ikun jista' jgawdi dawn li huma pratikament ġodda u bħala lan ta' Open Day naħseb intlaħaq b'suċċess l-aħħar figuri li kelli ftit sigħat ilu kien li madwar 7,000 ruħ attendew. L-istorja militari minn żmien il-ħaġar sa żmien li Malta daħlet membru fl-Unjoni Ewropea inġabret taħt saqaf wieħed fil-mużew li nfetaħ fil-Forti. Fejn minn post mitluq abbandonat Sant'Irmu nbidel f'ċentru kulturali u storiku. Fost il-ħafna attrazzjonijiet f'Sant'Irmu hemm l-era tal-kavallieri u żmien it-tieni gwerra dinjija u l-ħakma tal-Franċiżi f'Malta. Tul il-ġurnata tal-ħadd wieħed seta' jammira l-ġlied biex wabel ħwejjeġ ta' ċertu valur flimkien marmi u fdalijiet li kienu determinanti fil-ġlieda kontra torok fl-assedju l-kbir. Il-pubbliku laqa dan kollu b'interess kbir. Impressjonanti il-magni tal-aeroplani, dak il-karozzi, il-motur. Tilħaq taqra il-captions li hemm l-affarijiet għax veru interessanti. U għaw it-tul tal-istorja kollha mill-assedju law għax bl-aħħar gwerra b'kollox. Interessanti ferme, biċċa xogħol tajba. Jiena ġejt ħabba li naf bil-proġett għaddej u jiena dal-postijiet impressjonawni ħafna speċjalment meta jiġu restawrati.